228,000 turist wasal Malta f'Awwissu. Din hija statistika li waslet għal reazzjoni tal-Ministru tat-Turiżmu Edward Zammit Lewis. Hija statistika li qatt ma kien hemm, jiġifieri mhux biss relattiv għas-sena l-oħra, hija rekord ta' kull żmien minn medila tinġabar l-istatistika mill-2003 l-hawn. In-numru rekord ifisser żieda ta' 9% meta mqabbel ma' Awwissu 2013. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Zammit Lewis stqarr li kienu inkoraġġanti b'mod partikolari iċ-ċifri ta' żieda qawwija ta' turisti mis-suq Ewropew, b'mod partikolari mill-Italja, l-Ingilterra u l-Ġermanja. Is-suq Ewropew kiber b'10% fuq Awwissu tal-2013. Il-Ministru nota li meta mqabel mal-istess xahar tas-sena l-oħra, pajjiżna reġistra żieda ta' 4% u ta' kważi 5% fl-iljiel imqatta u fl-infiq tagħhom rispettivament. Il-turisti li żaru Malta fuq skop ta' vakanza kibru b'aktar minn 7%. U l-Ministru jara dan bħala konferma li Malta qed tkabbar il-potenzjal tagħha biex tkompli ssir attrazzjoni turistika prinċipali fil-Mediterran. B'sodisfazzjon laqgħu wkoll li tkabbir qawwi fl-ammont ta' passiġġieri fuq il-cruise liners li żaru Malta. F'Awwissu li għadda Malta reġistrat żieda ta' 7 darbit aktar f'turisti li żaru pajjiżna permezz tal-cruise liners meta mqabbel mal-istess xahar tal-2013.